Għall-ewwel darba ġie organizzat Summer Club bil-għan li joffri programmi speċjalizzati biex jittiebu l-ħiliet bażiċi ta' kuljum ta' studenti tfajliet li jmorru skejjel sekondarji. Matul dan is-sajf huma 7 dawk li qed jipparteċipaw. Il-programmi li ilu għaddej mill-Lulju qed jgħin lill-istudenti biex iżommu ruhom attivi u l-bogħod mill-las li jistgħu jġibu magħhom ix-xhur tas-sajf. Aktar dwar dan tkellimna Modri Attard, il-persuna li tieħu ħsieb iċ-ċentru fejn spjegatilna x-xogħol li qed isir ma' dawn it-tfal. U rnexxielna niġbru ammont ta' tfal kien żgħir l-ammont għal din is-sena li huwa proġett pilota ridna naraw kif ħamorru l-ewwel darba, imma l-istudenti li ġew bdew jieħdu gost matul dan il-programm. Offrejnilhom bħal flower arrangement, needlecraft, fitness ukoll personal care, suġġetti li jażlu huma stess li ilhom jinteressawhom u jqanqluhom biex ikomplu jistudjaw u jibqgħu attivi fis-sajf. Saħansitra hija tixtieq li l-istudenti li jipparteċipaw fis-Summer Club tas-sena d-dieħla jkunu akkreditati. Is-sena dili għax-xewqa tagħna li nakkreditawhom. Dis-sena wasilna biss sa ċertifikat ta' partiċipazzjoni. Allura s-sena dili nixtiequ li jiġu akkreditati biex ikollu iktar saħħa anke l-qudiem jekk jiġu jsibu impjieg. Itihom ħafna iktar valur l-iskills li jkunu tagħlmu f'dan is-Summer Clubs. Waqt żjara tal-Ministru għall-Edukazzjoni Everest Bartolo tkellimna wkoll ma' waħda mill-għalliema fejn staqsejnija dwar id-differenza li rat f'dawn it-tfal mill-bidu tal-programm sa issa. Dawn l-ewwel ġurnata tagħhom ġew ma naf nagħmel xejn, ma jien kapaċi nagħmel xejn, biss illum il-ġurnata tarhom jaħdmu furdilu dejjem jimpruvjaw. Tarhom illum il-ġurnata tajt daw qishom ilhom żmien twil jagħmlu dan it-tip ta' xogħol aħna tagħna fil-personal care. Huma juru entużjażmu ħafna xi ħaġa hands-on, hija xi ħaġa li jridu, xi ħaġa li jħobbu jagħmlu. One News tkellem ukoll ma' waħda mill-istudenti li qed tattendi dan il-programm. Mejjuna mill-għalliema tagħha waqt li kienet qed taħdem fuq arranġamenti ta' fjuri staqsejnija dwar x'valur għandha l-esperjenza tagħha f'dan iċ-ċentru. Kollox oġobni ta' hawnhekk. Ġifieri tal-flower arrangement, tal-beauty, kollox laqatni. U kif għenitek din l-esperjenza ġifieri dax-xarejn kif bidluk bħala persuna? Ovvjament enuni kif ħala tagħmel iktar shape, tallimna nagħmlu shapes, isek titgħallem iktar livelli.